Fil-grupp parlamentari nazzjonalista għam rebu sħiħ hekk kif Bernard Grech qed jagħmel ir-reshuffle fix-shadow cabinet tiegħu aktar minn 100 jum wara li sar kap. Is-sorsi tagħna fid-Dar Ċentrali qed jgħidu li bosta deputati, inkluż dawk tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil, jinsabu bir-rawa f'ħalqhom għal Bernard Grech wara li mhux joġobhom il-portafoll li jrid itihom. Is-sitwazzjoni mistennija tkompli tikkumplika ruħha hekk kif deputati tal-istess fazzjoni li matul is-sajf ħadmu biex Bernard Grech jitpoġġa flok Adrian Delija issa jridu l-istess qasam biex ikunu kelliem għalih. Fil-fatt Bernard Grech spiċċa iħabber rasu bejn Karol Akulina u Jason Azzopardi għaliex tal-ewwel irid ikun kelliem għall-ġustizzja u tal-aħħar ma jridx jitilqu min idu. Nifhmu wkoll li ċertu deputati daħlu għall-laqgħa u ħarġu minnha bil-ġlied, tant li anki sabtu l-bib f'wiċċ Bernard Grech li taħalli fidejn Ray Bezzina wieħed minn dawk tar-Repubblika u li ngħata l-barka biex jgħin lil kap mill-Lewis Gallia. Kien hemm uħud mid-deputati li oġġezzjonaw għall preżenza ta' Ray Bezzina fil-laqgħa mal-kap u ma ridux jitkellmu ma' Bernard Grech qabel ma Bezzina iħalli l-Kamra. Bezzina tpoġġa ma' Grech fuq insistenza ta' Lewis Gallia li mindu laħaq Bernard Grech bħala kap għandu uffiċċju fl-istamperija u qed jagħti l-ordnijiet. Fost dawk li telqu l-barra u sabtu l-bieb hemm Karol Akulina u Teres Komodini Kakija li ma kienu kuntenti b'xejn b'dak li kien qed joffrilhom il-kap. Nies li jkunu fid-Dar Ċentrali nstamaw jgħidu li Komodini Kakija ħaditha ġewwa wis wara li kienet ilha ħarġet onqa fi żmien meta l-Grupp Parlamentari Nazzjonalista sfiduċja lil Adrian Delija. Fil-fatt mifhum li Komodini Kakija tħallilha biss il-portafoll tal-medja minn portafoll wiesa' aktar li kien jinkludi s-settur artistiku u dak tad-divertiment. Il-konfużjoni komplet tikber meta l-viċi kapu alleat ta' Adrian Delija, Robert Tarrigo, tneħħielu s-settur tat-turiżmu. Fil-fatt Tarrigo li tant kien jitkellem fuq is-settur turistiku bħala anki imprenditur involut fil-qasam ġie infurmat li mhux ħajkun qed jingħata dan il-portafoll. Il-ġlied kompla jqum ukoll meta Stephen Speteri ġie infurmat li mhux sebqa jkun kelliem għas-saħħa. Il-mossa li jitwarrab tabib li jġib saħħa ta' voti għal Partit Nazzjonalista fuq it-tieni distrett ma niżlet xejn tajjeb iktar u iktar li dan il-qasam mistenni jingħata lil Claudio Grech. Fuq din il-mossa kellna l-konferma ta' Wayne Hewitt, esponent favur Bernard Grech, li kiteb fuq Facebook u qal li fis-saħħa għandek bżonn manager u mhux tabib. Dużullus mill-laqgħa dwar ix-shadow cabinet ħareġ ukoll David Take li ġie offrut li jkun kelliem għar-riċerka, l-innovazzjoni u l-istrateġija għal wara l-COVID-19. Qasam li l-oppożizzjoni għadha mingħajr kelliem xarejn wara bidliet fil-kabinett. Take urta ruħu li se jitlef il-portafol tal-ambjent u mid-Dar Ċentrali ħareġ bil-buri. Mario Gallia, deputat ieħor ta' Delija, ġie sempliċement infurmat li mhux sebqa jkun kelliem għas-saħħa mentali. Fuq Adrian Delija għadu ma nstama xejn iżjed, b'Delija jidher li ma jridx ikun kelliem għal xi qasam partikolari. Intant Bernard Grech qed joqgħod attent ma jidhirx iżżejjed fil-pubbliku biex ma joqgħodx jieħu l-mistoqsijiet tal-ġurnalisti dwar ix-shadow cabinet, dan hekk kif issa inqabad f'gidba. Fil-fatt f'intervista ma' Reno Buġejja nhar il-ġimgħa qal li m'għandux għalfejn jaħtar shadow cabinet. Ma kelli ebda għaġla u ebda bżonn u jien għamilta b'intenzjoni biex iżomm il-partit maħut prattikament. Mhux bil-fors. Li ma nbiddilx xi żmien ġodda. Li ma nbiddilx fejn m'għandix bżonn inbiddel.